Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. B'investiment ta' €1,500,000 qed terġa' timpena mill-ġdid it-triq ta' wara s-sur fir-Rabba ta' Għawdex. F'din it-triq qed jiġu installati servizzi ġodda li jinkludu fost l-oħrajn drains ġodda tal-ilma fuq kull naħa ta' triq, sistema ġdida drenaġġ, katusi ta' New Water li waslu l-ilma tat-tisqija lill-bdiewa, katusi tal-ġbir tal-ilma tax-xita u dawk tat-telekomunikazzjoni. Qed isiru wkoll bankini ġodda jissaħħu l-ħitan tas-sejjieħ u fl-aħħar tax-xogħlijiet se jingħata it-tarmak. Il-Ministru għal Għawdex u l-ippjanar Clint Camilleri żar il-għan tax-xogħol fejn qal li x-xogħol għaddej b'mod tajjeb u qal li l-għan tal-proġett u li jinqata' kemm jista' jkun it-traffiku miċ-ċentru tar-Rabat. Hekk kif propju issa żmien il-Karnival qegħdin naraw li din it-triq biex ngħidu hekk l-ewwel parti ta' din it-triq tingħata t-tarmak u tinfetaħ għall-pubbliku inkomplu mbagħad għaddejjin fuq il-parti li jmiss tal-istess triq ta' wara s-sur li propju hemmhekk ukoll ser nkunu qegħdin noħolqu junction ġdida sabiex naqtaw darba dejjem il-bottleneck li hawnna hawnhekk ġewwa ir-Rabat.